Il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-kap il-ġdid ta' Smart City Dubai Abdul Latif Al-Mullah. Barra li ferraħ lill-Prim Ministru għas-suċċess tiegħu fl-elezzjoni, Al-Mullah stqarr li Smart City Dubai hija impenjata lejn il-proġett Smart City Malta. Fil-fatt, matul din is-sena, Smart City Malta ser ikollha 5 binjiet lesti, inklużi 3 binjiet tal-uffiċini, 2 blokkok għal-ħwienet, funtana u laguna. Stqarr li Smart City Dubai beħsiebu jkompli jissodisfa l-ħtiġijiet stipulati fil-ftehim 2007 mal-Gvern ta' Malta. Is-sena li għaddiet Smart City għamlet investiment dirett ta' 35 miljun euro fi Smart City Malta u bekk l-investiment tal-kumpanija issa żdied għal 70 miljun. Abdul Latif Al-Mullah qal li t-tim tal-management ġo Malta ser jkun awtorizzat biex jieħu deċiżjonijiet ewlenin u ħatriet eżekuttivi tal-livelli għoljin li ser jitħabbru fil-ġimgħat li ġejjin. Dr. Muscat laqa' din l-aħbar u tenna l-impenn tal-Gvern il-ġdid biex il-proġett jilħaq l-għanijiet tiegħu. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru ser jkun direttament involut fil-monitoraġġ tal-implementazzjoni permezz tal-ħatra tal-kap tal-personal ta' Prim Ministru Keith Schembri bħala membru tal-Bord ta' Smart City Malta.